Leġislatura ġdida tfisser il-ħatrit mill-ġdid tal-kumitati parlamentari. Fil-fatt, fis-seduta parlamentari ta' tnejn li għadda l-Viċi Prim Ministru Chris Fearn ressaq numru ta' mozzjonijiet li fihom elenka min se jkunu deputati fil-kumitati parlamentari. Dwarhom kien hemm qbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Mingħajr dubju li l-iktar kumitat li ġibet attenzjoni fl-aħħar xhur kien dak tal-kontijiet pubbliċi li fl-aħħar laqgħat tiegħu kienet jinvestiga rapport dwar il-kuntratt tal-Electrogas. Dan b'mod partikolari meta der quddiem il-PAC l-eks Ministru u eks deputat mexxej tal-Labor Konrad Mizzi li wara numru twil ta' sigħat jagħmel l-oral presentation baqa' ma wieġeb għal kważi ebda domanda li saritlu. Biex inwieġeb affarijiet subjective, għax objective huwa candid, disinterested, dispassionate, equal, equitable, even-handed, fair, impartial, indifferent, just, non-partisan. Dan apart il-fatt li darba minnhom Konrad Mizzi qabad u telaq il-barra f'nofs laqgħa tal-PAC. Jiena tiela nagħmel ir-ruling, nitlob ir-ruling. Inti qed tabbanduna il-kumitat. L-unika xut li ħrabt minn quddiem dan il-kumitat fl-istorja ta' tal-kumitat. Wieħed irid ifakkar kif id-deputati tal-Partit Nazzjonalista fil-Kumitat kienu jagħmlu numru ta' domandi biex toħroġ il-verità dwar il-kuntratt tal-Electrogas, filwaqt li l-membri tal-Gvern spiss kienu jaġixxu b'mod stramp quddiem allegazzjonijiet serji dwar kuntratt li qed jitħallas minn flus il-poplu. Ma xefx quddam kif qed tgħid inti, jekk qed tgħidek qed tikdeb, jekk ma tġiblix id-dokumenti, jekk ma tġiblix id-dokumenti li qed jgħidlek, allura inti qed tikdeb. Inti se tirreżenja issa m'għandekx raġun. Insibilek ukoll u nġibu l-kiċ kebrew ikollu jirrispondi wkoll. U mbagħad tara x'tagħmel. Alla jrid iġibu l-kiċ kebrew ukoll. Flaqa tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li saret it-tlieta fil-għaxija kien hemm qbil li fl-ewwel laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi il-membri tal-Oppożizzjoni se jipproponu li tissok tal-investigazzjoni dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-kuntratt tal-Electrogas. Matul din il-leġislatura l-PAC se jitmexxa mid-deputat tal-Partit Nazzjonalista Darren Karabot li kien maħtur chairperson. Fisem il-Partit Nazzjonalista se jkun hemm il-Viċi Kap David Anġus u deputat Graham Bencini li l-kol flimkien se jkunu qed jitolbu biex din l-investigazzjoni tissokta mal-ewwel opportunità. Għal darb'oħra, il-Partit Laburista se jkun rappreżentat f'dan il-Kumitat minn Glenn Bedingfield, Clayton Bartolo u Alex Muscat. Għal din il-leġislatura magħhom jingħaqad il-wib tal-Labor, Andy Ellul.